Il-punt ta' tluq għall-bidla li għandu bżonn il-pajjiż jibda mill-Partit Nazzjonalista stess u importanti li dan jirriabilita ruħu u n-nies fih danu ibidlu l-attitudni għax hu l-partit li għandu bżonn jinbidel biex isir l-għażla naturali li kien fil-passat. Għaldaqstant il-bżonn li l-bidliet isiru llum u mhux li jistenna l-elezzjoni ġenerali. Ek qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kienet tiġi intervistat mill-Editor-in-Chief ta' The Malta Independent Neil Camilleri. Jekk mhux ħanifhmu li l-punt ta' tluq tal-bidla huwa aħna ifisser li ma fimna xejn. Aħna rridu ninbidlu lilna rema l-elettorat, lilna għalinna ma rridkomx tigvernaw u mhux b'vot u bit-tnejn beluf kbar ta' voti, mela bil-fors illi aħna konna qegħdin nonqsu. Ma nistawx nibqaw nippretendu illi aħna u l-bidu tmim tas-sewwa, mela l-elettorat jekk nemnu tas-sew f'demokrazija, jekk nemnu tas-sew li l-elettorat allura għandu dritt illi jażel il-gvern tiegħu, la ma għażilx lilna u tefana fl-oppożizzjoni u reġabatilna messaġġi ċari mela huwa aħna li rridu ninbidlu. Mis-sozzi dwar l-istħarriġ tal-ġimgħa li għaddiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu qed iwassal messaġġ lill-partit li hemm bżonn jiġġedded b'wuġuh ġodda mhux bil-fors żgħażagħ, mhux biss fuq it-televiżjoni iżda fuq kollox fil-Parlament. Bernard Grech innota wkoll kif il-proposti tal-partit għal-qasam tal-enerġija intlaqgħu tajjeb ħafna. Madankollu qal li l-ħidma mis-se tiqaf hawn għax għad fadal xi tejjeb u xi żdied mal-proposti li diġà saru. Bl-istess mod il-Partit Nazzjonalista jrid jara x'għandu jsir pereżempju fil-qasam tat-turiżmu, partikolarment biex infittxu nirkupraw mis-sitwazzjoni li dan is-settur jinsab fiha fosthom anke billi nwessaw il-prodott turistiku li nofru. Il-pjan tagħna huwa bbażat fuq 10 snin fejn fl-ewwel sentej nkunu qegħdin naraw illi b'dak li qed nipproponu nirkupraw tajjeb u noħorġu minn din id-diffikultà li għaddej it-turizmu bħalissa. Imma mhux biss il-hotels, irridu naraw pereżempju l-Airbnbs, irridu naraw anki il-vilel, il-farmhouses. Kull min b'xi mod jista' jikkontribwixxi għal prodott turistiku rridu naraw illi hemmhekk ikun hemm l-għajnuna meħtieġ. Dwar l-isfidi li qed niffaċċjaw kawża tal-pandemija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-awtoritajiet qed juru kemm mhux kapaċi jikkontrollaw is-sitwazzjoni u dan qed ikun rifless fir-rabja li għandhom is-sidin ta' ristoranti u l-barijiet li għadhom magħluqin u lanqas biss jafu meta se jerġgħu jiftħu. Fl-istess waqt u qal li l-gvern għandu jara li l-miżuri l-ġodda li se jkunu qed jiddaħlu fis-settur turistiku ikunu miżuri li jsiru biħsieb. Dan anke biex ikun assigurat li mal-ħażin ma jeħilx it-tajjeb bħalma ġara fl-aħħar xhur. Għalfejn qegħdin hawn? Qegħdin hawn għaliex Robert Abela f'Jannar fi frar meta kellu jieħu azzjonijiet f'waqthom ma ħadhomx u llum qegħdin imbagħtu l-konsegwenzi. Però se nibqgħu imbagħtu l-konsegwenzi jekk mhux se jkun hemm l-infurzar lanqas issa. Għaliex biex nerġgħu naraw li b'mod kawt jerġgħu jinfetħu l-barijiet, jerġgħu jinfetħu r-ristoranti, irid ikollna infurzar sħiħ. Dwar id-diversi rapporti li qed jinħarġu minn żmien għal żmien mill-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika, Bernard Grech qal li gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista jara li jkompli jtejjeb fuq it-tajjeb li diġà hemm f'din l-entità. Għax x'inhu l-iskop li jkollok istituzzjoni bħal din meta mbagħad din ma tkunx tista' tieħu azzjoni fil-konfront ta' xi politiku staqsa. Bernard Grech qal ukoll li l-partit immexxi minnu se jkompli jara li dak li ma sar sew ikun ikkoreġut. Dan fost l-oħrajn wara d-dettalji skandalużi li ħarġu fl-aħħar ġimgħat fid-deal tal-Electrogas biex jitwassal il-messaġġ li min jidħol fil-politika ma jistax jagħmel li jrid bħalma ġara fl-aħħar snin. U dwar l-aħħar żviluppi fil-kwistjoni tad-dekriminalizzazzjoni tal-kannabis, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit immexxi minnu se jkompli jikkonsulta mal-stakeholders kollha possibbli qabel ma jippreżenta l-proposti finali tiegħu dwar din il-kwistjoni.